Preview. Preview. Dan il-programm ser jiġi mwassallilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing. Siamo campioni del mondo! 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 Abbracciamoci forte e vogliamoci tanto bene! Partitarji tat-tim kampion tad-dinja il-McLaren segwaċi tal-Kamra Sportiva. Iwa, qed tisimgħu tajjeb. Wara 26 sena il-McLaren erġajna bit-titlu taċ-Champions tad-dinja. Imma qabel ma nibdew nitkellmu bħas-soltu kif rajtu qegħdin live ukoll u naraw naqa' ir-riżultati li kellna minn ġewwa Abu Dhabi biex ovvjament nimxu bħall-proċedura tas-soltu mela il-podju li ġarajtuh Lando Norris għat-tim champion tad-dinja il-McLaren jirbaħ il-Grand Prix ta' Abu Dhabi, it-tieni Carlos Sainz fuq Ferrari u it-tielet Charles Leclerc fuq Ferrari. Magħrufa wkoll bħala l-Eterni Sekondi millum il-qudiem. Fir-raba' post Sir Lewis Hamilton għal Mercedes, fil-ħames post George Russell għal Mercedes, fis-sitt post Max Verstappen għal Red Bull, fis-seba' post Pierre Gasly għall Alpine, fit-tmien post Nico Hülkenberg għal Haas, fid-disa' post Fernando Alonso għal Aston Martin u fl-10 post għat-tim champion tad-dinja il-McLaren Oscar Piastri. U fl-aħħar tasal dik il-ġurnata li tant ilna nistennew għal żmien twil it-tim tal-McLaren li nerġgħu nitilgħu fil-quċċata darba l dejjem wara 26 sena. Jekk tgħiduli ma kontx qed temmen fit-titlu f'dan l-aħħar ġranet, iva nammetti li ma kontx qed nemmen fih it-titlu, imma naħseb li l-mument deċiżiv kien it-tluq meta Lando ħarab mbagħad il-ment li bqajna fuq quddiem Lando kkontrolla t-tellieqa u għamel kif ngħidilkom jiena dak li kien hemm bżonn biex it-tim jirbaħ it-tisa' titlu l-istorja glorjuża tagħna. Ifhimni, sodisfazzjon kbiru li fl-aħħar it-tim waħa dak li ilna naħdmu għalih żmien twil. Riżultat illi
Ma kontx qed nistennih dis-sena li nkun onest magħkom, imma la ġej merħba bih. Jiena però mis-sajf kont ili ngħidilkom li t-plan tat-tim huwa il-kampjonat tal-Kostrutturi u lan intlaħaq. Fil-fatt kif bil-ħaq kif qed taraw fuq l-isfond illum m'għandix il-logo tas-soltu imma ġustament għandi it-tim champion tad-dinja. Warajja ovvjament il-karozzi fl-isfond u wkoll rajtu diversi membri fil-video tal-ftuħ tat-tim li nistgħu ngħidu huma l-atturi prinċipali ta' dan it-trionf. Kien hemm bniedem li prova jħassar il-festi però, is-Sur Max Verstappen imma ma rnexxilux inħabba l-kummedja li jagħmel fit-tluq. Illi swiet nazzarda ngħid id-doppjetta u l-Oscar Piastri passax imbagħad it was a downhill. Luckily Oscar irnexxielu jirkupra biex jieħu il-puntin. Nifhem. Naħseb li r-riżultat tal-lum huwa permettuli kif jgħidu t-Taljani inneħħi ġebla miż-żarbun. Huwa wkoll konferma ta' dak li ili ngħid żmien twil. Fi żminijiet oħra meta anki t-tmexxija kienet fid-dubju, jiena dejjem sħaqt kemm id-dummana Zac Brown il-McLaren nirbħu t-titlu. U llum nistgħu ngħidu illi dan ir-riżultat iġġustifika l-argumenti kollha tiegħi favur Zac Brown. Jiena u dan mhux qed ngħidu llum, dan qedtu anki fi żminijiet ta' dlam, fi żminijiet li meta Brown beda u kellna l-buffonati tal-Honda u mbagħad il-kummedja ta' Alonso u l-pudin li kien jagħmlilna Bollier. U mbagħad kif telqu Alonso u Bollier it-tim beda tielet tarġa'. Il-podju tal-Brażil 2019, podju li ttieħed fuq il-mejda iva, kien l-ewwel tarġa' mbagħad bdejna tilejn bil-mod. Tieni post il-kważi rebħa l-Italja fl-2020, ir-rebħa kbira li għamilna f'Monza fid-dar tal-Eterni Sekondi fil-21 u mbagħad kellna naqra ta' dib imma nistgħu ngħidu li minn nofs istaġun tal-2023 it-tim qabad it-tela biex illum wasalna fejn wasalna. Ta' min ukoll ninnota bħalissa fuq Sky qed jagħtu tribute ukoll ta' Damon Hill għax Damon Hill se jirtira ser jaqaf minn Sky ma fuq Hill nitkellmu darb'oħra. Għalkemm huwa l-idolu tiegħi ma naħseb illi llum huwa l-mument illi niċċelebraw lit-champions tad-dinja. Fil-fatt qed nara diversi kummenti wkoll nfakkurkom li qegħdin live għal min jixtieq jintervjeni. Mark Trapani, we are the champions, Joseph Calleja, well done McLaren. Mark Trapani isellem lil sieħib Bollier bir-raġun. U fil-fatt tant kien tajjeb dak il-bniedem milli spiċċa ma derx iktar fuq pit-tlejn tal-Formula 1 għall-grazzja tagħna. Però kienu dawn it-tappi deċiżivi li t-tim bis-saħħa tagħhom wasalna fejn wasalna llum. Għaldaqstant. Grazzi kbira tmur il Zac Brown li għalih jien nixtieq niddedika dan it-titlu u wkoll għal kull min ħali baqa' jemmen fil-mexxej anki fi żminijiet fejn il-McLaren konna lura. Imbagħad ma nixtieqx ninsa nsemmi l-Andreas Seidel illi wkoll kien strumentali biex illum it-tim wasal fejn wasal.
Andrea Stella li mbagħad ħadlu postu bħala deputat mexxej. L-akkwisti ta' Rod Marshall mant ir-Red Bull u dawn huma it-taraġġ il-pedini li bdew jibnu it-tim illi llum qiegħed igawdi dan is-suċċess mistħoq. Il-min nixtieq niddedika żjed it-titlu. Bażikament lit-tim lil dawk in-nies illi baqgħu jemmnu fil-McLaren, baqgħu jemmnu f'Zac Brown ukoll. Qed ngħidu u nixtieq niddedika wkoll dan it-titlu ta' lill-grupp ta' supporters tal-Ferrari li anke sal-bieraħ bħa jiddiħaq bit-tim. Min huma jafu, mhux se nsemmi ismijiet, dat-titlu għalikom ukoll. Vollieri, imma baqa' f'wiċċkom. Għax it-tazza 4 ijiem oħra tidħol ġol MTC. All right, mhux se tinżel Maranello, issa tridu tniżlu għall-Italja. Ħbib tiegħi li tafu min intom. Ippruvaw is-sena d-dieħla rġgħu. Għalkemm jidher il-motivazzjonijiet qegħdin hemm biex niddefendu t-titlu li rbaħna u mmorru għat-titlu tas-sewwieqa ma issa s-sena d-dieħla naraw. Ovvjament, ifhimni, mhux se niddieq ngħid is-sens ta' godurja li nara l-wiċċ tal-predestinat jew suppost predestinat wara t-tellieqa wiċċ ta' diżappunt għal fatt li t-tim tiegħu tilef il-kampjonat tal-kostrutturi. Għaliex ejja ngħidu kollox. Sfida bejn il-McLaren u l-Ferrari dejjem tkun sabiħa. Li l-McLaren tirbaħ il-kampjonat fuq ir-Red Bull, bir-rispett kollu lejn kulħadd dejjem qed nitkellem, huwa mod. Imma li tirbaħ il-kampjonat fuq l-akbar rivali tiegħek hija xi ħaġa imprezzabbli. Però l-Ferrari ġabu t-tieni u t-tielet, volli onore alle armi għat-tim. Ukoll proset il-Leclerc għax għamel rimonta illi tellatu fuq il-podju, jiġifieri applaus ukoll aċċali għal-kura kollha sew validu li hu. U applaus ukoll lil Sir Lewis Hamilton li jagħmel rimonta tajjeb li waslitu sar-raba' post. U interessanti naraw issa se jiġri bejn dat-tnejn is-sena d-dieħla. Vasser se jkollu oġeħ ta' ras. I'll be looking forward bil-popcorn ħanara naqra se jiġri mal-ewwel ġlieda li ħajkun bejniethom. PS. Mhux qed neskludi li ġlied simili se jsir fil-garax tagħna. Għaliex Piastri irid it-titlu, ma issa fuq dik hemm it-tmexxija mbagħad tid-dettalji. Mill-bqija l-Alpin irnexxielhom jieħdu s-sitt post ukoll fil-kostrutturi anke grazzi għal wirja eċċellenti ta' Gasly li spiċċa s-seba'. Elep il-Hulkenberg li spiċċa 8 u Fernando Alonso li spiċċa 9, riżultat validu oħra l-Aston Martin biex hekk ukoll intemm l-istaġun. Qed naraw ukoll diversi kummenti. Joseph Calleja Ferrari Lewis Hamilton aktar b'saħħithom fl-2025 naqbel miegħek Joseph iva. Naqbel miegħek 100%, imma bil-permess ta' kulħadd dan hu l-mument tagħna. Issa niċċelebraw liċ-champions tad-dinja, il-McLaren. Mela, ta' min isemmi wkoll l-aktar dawra veloċi illi ħada Kevin Magnussen ħin ta' minuta 25.637 fleb 57. Proset il-Kejmer għillu ukoll fl-aħħar tal-liqa tiegħu irnexxielu jġib l-aktar dawra veloċi għal kemm ma sputux punti għax il-Danis spiċċa fis-16 il-post. Mela, immorru waqfa sera ta' reklami u mbagħad naratu naqra ħarsa lejn il-klassifika finali tal-sewwieqa u tal-kostrutturi. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib
Il-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. Il-Katalan, ir-ristorant għalik. Mela meħbal għat parti tal-programm ta' reazzjoni għal Grand Prix ta' Abu Dhabi. Għanna u koll messaċ minnat il-ħabib tagħna Joseph Markli li qed jgħidilna next year we'll have you fimni issa next year. Is-sena d-dieħla Jobs, jiena nemmen li intom ħatibdew favorit is-sena d-dieħla. Imma illum il-ġurnata tagħna. Jiġifieri. Ħana tun ħarsu lejn il-klassifika issa fis-sewwieqa u mbagħad plenu tal-grafika wkoll naraw il-klassifika tal-kostrutturi kif inhi klassifika finali illi tara li Max Verstappen jirbaħ il-kampjonat b'437 punt, Lando Norris 374 u mbagħad għandna l-Charles Leclerc 356, Oscar Piastri 292, Carlos Sainz 290, George Russell 245, Piastri riżultat interess tajjeb ħafna, l-ispiċċa raba dis-sena wkoll, George Russell 245, għall-ewwel darba barra mill-ewwel sitta Sir Lewis Hamilton 223 u Sergio Perez 152. Bad għandkom is-sewwieqa l-oħra hemmhekk nota ta' parentesi żgħira Sergio Perez temm it-tellieqa wara 3 metri u nimmaġina li għada ituħ il-bon servita Red Bull. Klassifika tal-kostrutturi. McLaren Mercedes, champions tad-dinja b'666 punt. It-tieni il-Ferrari 652, Red Bull 589, Mercedes 468, Aston Martin 94, Alpine 65, Ferrari 58, Vicar 46, Williams 17, Sauber 4. Dik hija il-klassifika finali wkoll l-Alpine irnexxilhom iġibu s-sitt post li huwa wkoll remarkable wara li għamlu ħafna żmien lejn l-aħħar u voldiri proset ukoll it-tim Franċiż li rnexxielu jġib ir-riżultati. Ma tantx għandix inżid l-aħba, voldiri. Nirringrazzjakom tal-li għal sen oħra segwejtu l-videos tagħna wara kull tellieqa. Jiena nirringrazzja wkoll l-sponsors tagħna illi huma il-Katalan u Velocity Esports Racing, nirringrazzja wkoll id-drivers ta' Velocity illi għal sena oħra tawna diversi videos għal Hotlaps ukoll. Da mhux l-aħħar appuntament, voldiri ta' botta u rispost tal-F1 li għandna l-dis-sena. Il għaliex għada fid-9 se jkollna programm ta' botta u risposta se nkunu jiena, Joseph Magli, Indru Zarb, il-ġurnalist Pierre Flella, se jkollna wkoll il-Fejblin Zara, supporter tal-Williams, jista' jkun nirropjaw supporter, xi żewġ supporters oħra sa naraw. Imma dak għalata fid-9:15. Infakarkom ukoll li dan il-programm jintem jitla fuq YouTube għal daqstant kunu magħna hemmhekk ukoll biex ma tilfu fejn il-kontenut kollu illi se noħorġu. Mela, jiena lista se naqafaw u qabel ma nagħlaq ngħidilkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Il-messaġġ tiegħi lil sħabi iċ-champions tad-dinja tal-McLaren ingawdu l-mument. Issa ukoll biex inkun onest magħkom, forsi nipprovaw norganizzaw xi ħaġa wara l-festi wkoll biex anke nikkommemoraw dan it-trionf, issa mbagħad fil-każ inkellmukom aħna dejjem segwu l-paġna. Biss nerġgħu nagħlqu dan il-programm billi għal 9 darbiet ngħidu flimkien. Siamo campioni del mondo! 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 Abbracciamoci forte e vogliamoci tanto bene!
Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing.